Fiċ-ċentru ċiviku tal-Kunsill Lokali tal-Imsida, is-Segretarji Parlamentari Chris Fearn u Stefan Bontempo inawguraw berġa ġdida. Dan biex il-missidjani jibdew jirċievu servizz ta' kura primarja fil-komunità flok jirrikorru għal poliklinika f'Rudarġan. Is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fearn sostna li l-Gvern qed jagħti importanza kbira l-ħtieġa li l-kura tas-saħħa tkun iżjed aċċessibbli għaċ-ċittadin. Saħaq li dan il-Gvern sab mawċu sitwazzjoni ta' 54 ċentru tas-saħħa li kienu fi stat ta' abbandun, buħut minnhom saħansitra kellhom is-soqfa ikkundannati. Qal li kien għalhekk li l-Gvern qed jiftaħ iżjed ċentri tas-saħħa lokali li minnhom qed jinqdew iżjed nies mingħajr il-bżonn li jirrikorru għall-emerġenza ta' Mater Dei. U fil-fatt irridu ngħidu li kull sena fil-Bereċ jinqdew madwar 200,000 persuna, ġifieri huma figuri kbar. Apparti minn hekk fiċ-ċentri tas-saħħa tagħna wkoll tindaħlu servizzi ġodda, pereżempju s-servizz tal-X-rays, l-X-ray diġitali, illi fl-aħħar sena ndew minnu 15,000 ruħ. Dan jfisser li 15,000 ruħ ifrankaw li jmorru l-emerġenza ta' Mater Dei b'servizz aħjar u binqas follaġġ Mater Dei. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Kunsillu Lokali Stefan Bontempo faħħar il-viżjoni tal-Kunsill tal-Imsida. Qal li l-idea ta' one-stop shop qed tħalli l-frott. Dan għaliex fl-Imsida taħt saqaf wieħed apparti l-ftuħ ta' servizz ta' kura primarja hemm ukoll offrut servizz ta' day center għall-anzjani kif ukoll qatt ta' servizzi oħra soċjali u amministrattivi. Is-Sindku tal-Imsida Margaret Baldacchino Cefaj spjegat li ġewwa l-berġa ġdida se jiġi introdott servizz ta' speech therapist kif ukoll servizz ta' monitoraġġ tal-livell taz-zokkor u l-pressjoni tad-demm fost l-oħrajn. Il-berġa tal-Imsida hija d-disa waħda li ġiet devoluta mill-Gvern għand il-Kunsillu Lokali.